Il-Kumitat tat-Trasport u t-Turiżmu tal-Parlament Ewropew jinsab f'Malta żjara uffiċjali ta' 3 ijiem fuq inizjattiva tal-Membru Parlamentari Laburista Għawdxija. L-iskop ewlieni ta' żjara hu li jiġu diskussi l-isfidi u l-opportunitajiet relatati mat trasport sostenibbli, il-konnettività, il-futur ta' Għawdex u l-istrateġija turistika għall-Gżejjer Maltin. Matul din iż-żjara d-delegazzjoni qed tiltaqa' ma' diversi ministri tal-Gvern, deputati u stakeholders ewlenin. Il-programm jinkludi wkoll żjarat li qed isiru fuq il-post ta' proġetti infrastrutturali ewlenin li saru b'finanzjament mill-Unjoni Ewropea fosthom is-sistema tal-enerġija shore to ship fil-Port il-Kbir, il-Marsa Junction u dak biswit l-ajruport li kollha juru l-investiment qawwi li qed isir fil-qasam tat-trasport u l-infrastruttura. Il-membri ta' dan il-Kumitat mistennija ddiskutu l-leġiżlazzjoni Ewropea relatata mat-trasport, id-dekarbonizzazzjoni marittima, il-konnettività, it-turiżmu sostenibbli u l-iżvilupp reġjonali f'Għawdex. L-Europarlamentari Malti elenka kif din iż-żjara hija opportunità konkreta għal dawk kollha involuti fit-tfassil tal-politika u għal partijiet interessati lokali biex jidħlu fid-dialogu dirett u juru r-realtajiet li qed niffaċċjaw f'pajjiżna. Din l-ewwel delegazzjoni uffiċjali Ewropea li se żżur Għawdex ħaġa li skont Daniel tibqa' prijorità ewlenija fil-ħidma tiegħu fih dan l-istituzzjoni tal-Parlament Ewropew.